Rapport li ħareġ mill-Bank Ċentrali ta' Malta wera li l-inflazzjoni bbażata fuq l-indiċi tal-prezzijiet tal-imnut telet għal 5.7% f'April minn 4.4% ix-xahar ta' qabel. Min-naħa l-oħra r-rata annwali tal-inflazzjoni bbażata fuq l-indiċi armonizzat tal-prezzijiet għall-konsumatur żdiedet bi kważi 1% minn 4.5% fix-xahar ta' Marzu għal 5.4% f'April. Dawn iċ-ċifri jkomplu jikkonfermaw kemm qed tolli rasa l-inflazzjoni bil-Gvern donnu ftit li xejn qed isib soluzzjonijiet għaż-żieda enormi fil-prezzijiet u b'ministri bħal Giulia Farrugia iserħu ras in-nies billi jgħidulhom li anke huma imorru jixtru. Jiena nagħmel ix-xirja kif jagħmel kull persuna oħra f'pajjiżna. Informazzjoni oħra li toħroġ minn dan ir-rapport tal-Bank Ċentrali turi li meta mqabbel ma' Marzu, proporzjon iżgħar ta' azzjendi fis-setturi tas-servizzi u tal-beħ bl-imnut kif ukoll il-konsumaturi stennew li l-prezzijiet se jiżdiedu fix-xhur li ġejjin. Dak fil-kostruzzjoni wkoll stennew żieda fil-prezzijiet filwaqt il-proporzjon ta' azzjendi li qed jistennew żidiet fil-prezzijiet laħaq livell rekord. L-indiċi tal-bank rigward il-kundizzjonijiet tan-negozju għal April jindika li r-rata ta' tkabbir annwali fl-attività kummerċjali baqgħet ogħla mill-medja storika, għalkemm din qiegħda tinnormalizza f'livelli iżjed baxxi mix-xhur ta' qabel. L-isħarriġ tal-Kummissjoni Ewropea dwar il-fiduċja juri li s-sentiment ekonomiku f'Malta naqas f'April meta mqabbel max-xahar ta' qabel u kien taħt il-livell ta' sena ilu. Meta mqabbla ma' Marzu il-fiduċja iddajfes fis-settur tas-servizzi u f'livell inqas fost il-bejja filwaqt li saret negattiva fl-industrija in ġenerali. Ir-rapport tal-Bank Ċentrali juri wkoll li f'Marzu id-deficit tal-Fond Konsolidat żdied meta mqabbel ma' sena qabel hekk kif l-infiq żdied brata iktar maġla midħul.